Raġel li ma norax kuntratt ta' separazzjoni se jkollu jħallas qares. Ir-raġel u martu waslu għal separazzjoni bonarja u għal dan il-għan iffirmaw kuntratt f'Novembru tal-2009. Permezz tal-imsemmi kuntratt ta' separazzjoni, ir-raġel kellu l-obbligu li jħallas lil martu somma kapitali, il-manteniment kif ukoll spejjeż tal-edukazzjoni tuliedhom. It-tlet ulied illum kollha jaqbżu 18-il sena. Ir-raġel intrabat ukoll li fin-nuqqas li jħallas lil martu fil-ħin tidħol penali kontra tiegħu ta' 1000 euro għal kull jum li għaddi. Però din tibda tiġi kalkulata minn 3 ijiem wara l-ġurnata li fiha kellu jsir il-ħlas. Fl-istess ħin 3 kumpaniji garantew l-obbligi tar-raġel, inkluż l-obbligu tal-ħlas tal-penali fuq l-imsemmi kuntratt ta' separazzjoni. Hekk kif il-pagamenti ma baqgħux isiru skont il-ftehim, il-mara ħadet il-każ il-qorti. Wara li l-qorti analizzat il-każ bir-reqqa, din iddikjarat li r-raġel u l-kumpaniji tiegħu huma responsabbli li jħallsu għall-ispejjeż tal-edukazzjoni u l-manteniment. Għalhekk iridu jħallsu ammont ta' 8,550 euro flimkien mal-penali ta' 25,000 euro.